Mindu sirna membri tal-Kunsill tal-Ewropa fl-1965, pajjiżna kellu jadotta l-istess linji gwida tiegħu dwar ir-rol tal-esperti li jiġu maħtura mill-qorti fi proċessi ġudizzjarji. Linji gwida li applikaw għal pajjiżi kollha u li huma ċari ħafna. Xi ħaġa li jirriżulta b'mod ċar li nkisret fl-inkjesta tal-isptarijiet fejn tal-esperti tqabdu mill-Maġistrat Gabriella Vella fuq il-parir tal-espert ewlieni l-Irlandiż Jeremy Harbinson. Il-Kunsill tal-Ewropa jisħaq li esperti jridu jkunu kwalifikati jkollhom il-ħiliet u l-esperjenza meħtieġa, speċjalment f'każi simili għal dak li jitqabdu għalih, apparti li jridu jkunu imparzjali personalment u anke jispeċifikaw eżatt xi jkunu kontribwew għar-rapport. Minn barra hekk kif titlob is-serjetà, trasparenza u l-ġustizzja, l-esperti jridu jkunu lesti u kapaċi jirrispondu dwar xogħolhom fil-qorti. Bil-maqlub tal-impressjoni li prova jagħti sal-lum il-ġurnata Harbinson li sansitra ddikjara li m'għandu l-ebda obbligu li jagħmel dan. Fl-inkjesta tal-isptarijiet li għalija tħallas iżjed minn 11 miljun euro, Jeremy Harbinson waqt li kienet tixed video conferencing quddiem l-imħallef Edwina Grima fi-28 ta' Ottubru s-sena l-oħra għal taħ-ġurament li l-esperti jażilhom hu u sseġġurihom lill-maġistrati inkwirenti li min-naħa tagħha ħatrithom. Ħalef ukoll li għażel lil min kien jafu waqt li dawk li ħadmu miegħu għażlu xi oħrajn u ssuġġerewhom lilu wkoll. Fid-dawl ta' dan minn dak li qal Harbinson qabel deċida li ma jixxitx aktar u ċar li l-ħatra tal-esperti kienet ibbażata fuq ħbiberiji u l-prinċipju ta' skont min jaf lil min. Dan jindika li l-valuri ta' trasparenza u l-imparzjalità fil-qorti ġew mwarbin għal kollox u minħabba tali proċessi regolari fl-għażla tal-esperti spiċċaw jinħatru anke persuni li ma kellhomx kwalifiki u esperjenza meħtieġa, kellhom konflitt ta' interess kbir u ma kinux imparzjali. Jidher li ħaġa waħda żgur li kieku din il-ħatra saret kif suppost, jiġifieri skont il-linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa, mill-inqas 14 l-espert ma kinux jikkwalifikaw għax-xogħol li tqabdu jagħmlu. Xi ħaġa li s'issa ħadd minn dawk li jippritkaw dwar is-salta tad-dritt u l-governanza tajba għadhom ma tkellmu dwarha.